L-ewwel qari. Qari mill-ktieb ta' Nehemija. B'dak iż-żmien Ezra l-qassis ġib il-ktieb tal-liġi quddiem il-ġemgħa li kienet magħmula minn irġiel, nisa u oħrajn li kienu jifhmu dak li jisimgħu. U mis-sebħ sa nofsinhar qara minnu quddiem l-irġiel, in-nisa u dawk li kienu kapaċi jifhmu iħares lejn il-misraħ li hemm quddiem bib l-ilma. U l-poplu kollu kien attent jisma' l-qari tal-ktieb tal-liġi. Ezra, l-iskriba, kien wieqaf fuq palk tal-injam li kienu waqfu għall-okkażjoni. Ezra fetaħ il-ktieb u raħ kulħadd jagħmel dan billi kien fil-għoli u l-fuq mill-poplu kollu. U meta fetaħ il-ktieb, kulħadd qam bil-wieqfa. U Ezra birek il-mulej għalla l-kbir, u l-poplu kollu bideħ merfwejn il-fuq u jieġeb Ammen, Ammen. U nxteħtu arkub tejhom, bwiċċhom mal-art jagħtu qima lill-mulej. Dawn qraw mill-ktieb tal-liġi b'mod li jinftiehem, fis-sruħ u spjegaw il-qari. Nehemija li kien il-gvernatur, Ezra, il-qassis u skriba, u l-Leviti li kienu qegħdin jgħalmu lill-poplu qalu lin-nies kollha: Dan hu jum qaddis, ikkonsagrat lill-mulej Alla tagħkom. Titnektux u tibkux, għax il-poplu kollu kien infex jibki meta sema kliem il-liġi. U żidu jgħidulhom: Morru u kulu laħam imsemmen u xorbu inbit ħelu. U lil dak li ma ħajjewlu xejn, ibatulu sem minn dak li għandkom. Dan hu jum qaddis għall-mulej. Lassewdux qalbkom, għax il-ferħ tal-mulej il-qawwa tagħkom. Il-kelma tal-mulej. Psalm responsorjali. Il-kliem tiegħek mulej huwa spirtu u ħajja. Il-liġi tal-mulej perfetta u tagħti l-ħajja. Ix-xhieda tal-mulej isewwa u tallem lil min ma jafx. Il-kliem tiegħek mulej huwa spirtu u ħajja. Il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. Il-kmandament tal-mulej safi u jdawwa l-għajnejn. Il-kliem tiegħek mulej huwa spirtu u ħajja. Il-biża tal-mulej sinċir u jibqa' għaldejjem. Il-ġudizzji tal-mulej sewwa u msetqa' għal kollox. Il-kliem tiegħek mulej huwa spirtu u ħajja. Ħajkunu mill-qwa quddiemek kliem fommi u ħsib qalbi. Mulej blata tiegħi u feddej tiegħi. Il-kliem tiegħek mulej huwa spirtu u ħajja. It-tieni qari. Qari mill-ewwel lettra ta' San Pawl Apostol il-Korintin. Ħuti, palma l-ġisem u wieħed u fih ħafna membri, u l-membri kollha tal-ġisem għad li huma ħafna jagħmlu ġisem wieħed, hekk ukoll Kristu. Għax aħna wkoll il-koll tammidna fi spirtu wieħed biex nagħmlu ġisem wieħed. Sew Lut, sew Griegi, sew il-Sira, sew Hilsa. U l-koll xrobna minn spirtu wieħed. Issa l-ġisem mhuwiex membru wieħed, imma magħmul minn ħafna membri. Intom il-ġisem ta' Kristu, u kull wieħed minnkom membru tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Bidu tal-Evanġelju skont San Luqa. Bosta kienu dawk li ħadu f'idejhom ix-xogħol li jiġbru bl-ordni frakkont wieħed il-ġrajja li seħħew fostna. Kif għaddewhom l-inna dawk li sa mill-bidu rawhom bajnejhom stess u saru ministri tal-kelma.
Ekku kollien, Aziz Teofilu. Wara li birreqqa kolla qatt infittex it-tarif dwar kull ma ġara sa mill-bidunet, derli li għandi niktiblek kollox ħaġa bħaġa. Biex taraf sewwa il-verità sħiħa dwar kull ma tgħallimt. Jum wieħed Ġesu bil-qawwa tal-Ispirtu reġa' mar il-Galilija. U l-fama tiegħu xterdet ma' dawk l-inħawi kollha għax hu kien jgħallem fis-sinagogi tagħhom fost it-tifħir ta' kulħadd. U ġi Nazzaret fejn kien trabba. Daħal fis-sinagoga tagħhom kif kien imdorri jagħmel nhar ta' sibt u qam biex jaqra. Taħ f'idejh il-ktieb ta' Iżajja l-profeta, fetħu u sab fejn kien hemm miktub dan li ġej. L-Ispirtu tal-Mulej fuqi, għax hu konsagrani. Bagħat ninħabbar il-ħelsin lill-imjasrin, inwassal il-bxara t-tajba lill-fqajrin, u d-dawl mill-ġdid lill-lomja. Irrott il-ħelsin lill-maħqurin u nxandar is-sena ta' grazzja tal-Mulej. Imbagħad reġa' għala l-ktieb, taħlura lill-qaddej u qad bil-qiegħda. Għajnejn kulħadd fis-sinagoga kienu msamra fuqu. U beda jgħidilhom din il-kidba seħħet illum. Intom u tisimgħu. Il-krema tal-Mulej.